Bir-raġun li xar li jadda kullħat kienet jilmenta bisħana, dana li x-lulju kien l-aktar xar sħun fil-rekords tal-uffiċju meteorologiku b-temperatura media ta' 29.6 Il-konferma waslet wara li ħarġu ċifri uffiċjali għal tal-lulju, statistika illi turi kif xar li jadda kien kifer tassew. Minn kija dan il-rekord xorta wahda m-esperienzajnix l-ogħla temperatura li għatkej l-uffiċju meteorologiku fajlu port Internazzjonali ta' Malta. Fil fat temperatura massima f'Lulju telet għal tnej gradi Celsius. Dan meta l temperatura li aġġit imkejla kienet ta' 43.8 gradi Celsius f'Awissu tal-1999. Fi klim sempliċi, pala medi ta' xahar l Lulju tassew ufra rekord ta' sħana. Iżda fuq ġurnata waħda, ir-rekord għadwet qed jinżamm minn Awissu ta' 24 sena ilu. Fistqarrija maħruġa mill uffiċju Meteoroloġiku ntqalu ukoll li għal 60 konsekuttivi, it-temperatura massima varjat bejn l-40 grad Celsius u скому seba grandi celsios, e kif intensifikat il-mewġa ta' sħana li kaxkret għala xar tim sħax, ġranet li matulom esperienzajna u kol tuħ fil-provista ta' dawl, Minnaħal l-oħra l-aktar temperatura baxxa kienet imkejla fil-6 ta' l-ulju, meta' temperatura nizlet għal 21.1 grad Celsius, u għallura dani fisser gratin as minn norma klimatika tal-ulju. Barra minnek matul ta' tal-ulju kenna xejnin as minn 382 sija xemx, fejnan keflin as ġurnata dawla ta' xar, kienum kejla kważi 11 sija ta' xemx, fil waqt li xar ta' l-ulju kien aktar kalm li mistenni fejn jitħol il-riħ, l-aktar bufura ta' rriħ bsaħita kienet fit-tini jum ta' xar, eventualment il-riħ minn jistran lejn laħħar ta' l-ulju ġab miaw temperaturi aktar friski u komdi, al kem skonti d bassir wara Santa Maria sħana se terġa' tolli rasa, temperaturi li arbu l-40 grad.